Is-saħħa mentali, l-isport u l-edukazzjoni trattati b'sens ta' attivizmu waqt attività li tellet fil-Musta. Fost dawk li qasmu ħsibijietom dwar dawn it-temi kien hemm il-Kummissarju tat-Tfal Antoinette Vassallo li fost l-oħrajn faħret aspetti fir-riforma tal-qorti tal-familja. Nemmel li huwa ħafna pożittiv għaliex l-affarijiet li qegħdin isiru fir-riforma fil-verità qed tolqot l-interess tat-tfal. Jekk case in point fil-medjazzjoni il-kwistjoni tal-manteniment idum u kif jistabilixxu hemm miktub illi jistabilixxu u jittieħed mal-ewwel jintbagħat il-bank, ġifieri dik hija xi ħaġa pożittiva. Dwar is-saħħa mentali u l-isport kellmu Gilmore Borch minn Special Olympics u li huwa wkoll kunsillier f'Birkirkara u David Caruana li huwa kunsillier f'San Ġiljan. Idu nibdew mit-tfal nagħmluhom li hija xi ħaġa tajba li titkellem fuq is-saħħa mentali, li mhix xi ħaġa li għandek tiddejjaq minnha jew ħossok skomdu, hija ħaġa li għandek bżonn titkellem fuqha kulħadd. Ħalli nilħqu l-potenzjal tagħna billi nieħdu ħsieb l-ewwel pass hija s-saħħa mentali. Il-familja u l-isport jgħinu l-iktar biex inti ssaħħaħ il-mentalità tiegħek. Ekku. Xi ħaġa li nixtieq nagħlaq bija hija li kont nużajjin kien qali li coach tiegħi. Id-disciplina toħloq id-drawwa. Id-drawwa toħloq il-konsistenza u l-konsistenza trawem it-tkabbir. It-tema ta' soċjetà inklusiva wkoll kienet diskussa fost dawk preżenti b'mod partikolari minn Rita De Battista li għalli martirata. Importanti li nagħtu opportunitajiet fejn tfal minn skejjel differenti tal-istat, tal-knisja, ta' reliġjonijiet differenti jintaqgħu u jitkellmu flimkien u jsaqsu domandi li xulxin ħalli jkollna soċjetà iżjed inklusiva. L-elim mill-aspett politiku Pamela Xkembri li hija assistent kap ta' skola u chairperson tal-Fondazzjoni għas Servizzi Edukattivi u terapista tal-familja Charles Zoppardi tkellmu dwar il-ħsieb li wieħed għandu jadotta bris il-ġid komuni. Irridu nagħmlu eżamen tal-kuxjenza aħna l-parents kulħadd fil-verità l-ebda politiku ma ħajjejna fiha di li inti tara x'inhu tajjeb għall-familja tiegħek. Għat-tfal tiegħek, għal-bżonnijiet li għandhom it-tfal tiegħek għax tnejn u tnejn huma differenti, għal-dynamics tal-familja tiegħek, għax-xogħol tar-raġel tiegħek, għax-xogħol tiegħek. Allura u hemmhekk jekk naraw dik ġo moħħna b'xi mod ħanaslu. Naħseb illi rridu nsiru preventive iktar milli crisis management u naħseb din punt importanti ħafna. U din tinvolvi l-kulħadd, mhux il-parlamentari biss jew il-Prim Ministru biss jew tinvolvi l-ġenituri kif qalet is-sinjura, tinvolvi l-avukati fil-qorti, tinvolvi il-kulħadd.